Minkejja li l-istaġun tas-sajf ġie fit-tmiemu Għawdex xorta waħda du jara numru kbir ta' turisti u Maltin li qed imorru biex iqattgħu ġurnata jew aktar fil-gżira ta' Tlietolijiet. Minħabba dan ir-rota ekonomika f'Għawdex baqgħet għaddejja fil-ġimgħat li tradizzjonalment ikunu aktar kwieti għat-turiżmu. Dan is-sentiment qasmu magħna l-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu l-GTA Joe Muscat li nnota kif kull ma jmur bosta niċex turistiċi f'Għawdex qed ikomplu jissaħħu u bekk jiġbdu lejhom aktar nies. Għalkemm prattikament qegħdin fl-istaġun tal-ħarifa, l-andament turistiku f'Għawdex jidher illi għadu għaddej. Nistgħu ngħidu illi llum saret il-prassi illi l-istaġun jestendi anke sal-aħħar ta' Ottubru anke l-ewwel ġranet ta' Novembru. U dan ġej mill-fatt ukoll li Għawdex bħala destinazzjoni matul dawn l-aħħar snin komplejna nippromovuh bħala destinazzjoni bid-diversi niċeċ illi għandna. Fost in-niċeċ turistiċi li għamel referenza li Joe Muscat hemm dak tal-Għadis li minħabba li sbieħ li għadhom qed jikkaratterizzaw it-temp f'Malta għadu popolari ferm kemm mal-barranin kif ukoll mal-Maltin. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu tkellem dwar x'kien is-sentiment tas-sidien tal-lukandi, ristoranti u postijiet tal-ospitalità f'Għawdex għat-tliet xhur tas-sajf. Il-feedback kien wieħed pożittiv fis-sens li l-istabbillimenti turistiċi Għawdeċin kemm dawk tal-akkomodazzjoni, kemm fid-diversi setturi oħra bħal huma restaurants, diving, trasport, etc. kollha rrapportaw illi kellhom sajf aħjar milli kien is-sena l-oħra. U dan huwa ta' awgurju tajjeb sabiex noħorġu kompletament u nilħu l-kupru totali wara sentejn diffiċli 2020-2021 illi ħadd li twarrejja il-pandemija COVID-19. Il-kalendarju kulturali tal-Ministeru għal Għawdex li huwa miżgħud b'attivitajiet li jsiru ta' kull ġimgħa wkoll qed jgħin biex jiġbdu eluf ta' nies lejn din il-gżira. Fil-fatt fit-tmiem il-ġimgħa li għadda ġew organizzati żewġ attivitajiet annwali, l-Opra Għajda fit-Teatru Awrora li għalija attendew kważi 2000 persuna u l-International Kite Festival. Għal dan il-festival tat-taj daħlu 6000 karozza fil-jum tas-Sibt u aktar minn 9600 karozza l-ħadd. Apparti minn hekk ħadu sehem aktar minn 900 parteċipant u 44 professjonist minn madwar id-dinja. Ta' min isemmi wkoll li f'dawn il-jiem il-vapuri tal-Gozo Channel wettqu għexieren ta' vjaġġi e kif operaw bla waqfien minħabba id-domanda kbira li kien hemm. Dan il-weekend li għadda kien każ għal dan il-punt fejn kellna influss ta' Maltin lejn il-gżira Awċija għal raġuni li kellna żewġ attivitajiet partikolari u dawn huwa importanti ħafna kemm juri illi n-niċeċ li bih nistgħu nirreklamaw il-Għawdex kapaċi nimlew il-weekends tagħna u anke nestendu l-istaġun. Fuq livell domestiku il-Malti għalkemm it-tfal bdew l-iskejjel però fil-weekends jidher li Għawdex għadha destinazzjoni favorita mal-Maltin.